l-20 sena tal-ikirix min april fuq 1. Tewmin min ta' 39 sena li ma jahdmux qed jidġu mish li jalli jaddu l-ġenituri għansjani taħħom, għax ma flusa droga. L-irġil tres u l-orti 2 nejn fejn saħan sitraġi mish li li arma wetta it-teddit. It-tewmin min wieġbu ħatja għall kuzmi miġjuba kontrijom, u unżamu arrestati. Fil-orti għal kif la legat vitmi marru fil-taqsima tal-violenza domestika biex jirrapportaw dan l legata bus. Għal fost loħrajn li jek ma jattu il-flus u li dom kienu jkisru l fl fil-istess residenza taħħom. Missiri rrit-tawmin għal aktar minn miljon euro minnħabba dan il-vitzju ta' d matul is willi snin. E kif ġili saħan sitra, edduh li uqtluħ. Weħed mit-tawmin ġi mix li u kolli l-uffiċjal tal-polizija. Bek il-orti ċahdhet it talba għal mill-arrest. Mohammed Ali Ahmed El Mushrati Maruf pala l King ġi meħlus mill-arrest wara periodu ta' madwar 10 xur mizmun fil-facilita' korrettiva ta' Gordin. El muxrati ta' 32 sena kien tressa il orti mix li bħasil ta' flus f'mejju ta' sena l-ohra. Fjamnar li għadda fil-qorti zidit l-u oħra akkuza uħra dik ta' traffikar ta' droga. il King jinsa pa' b'involviment fi kriminalita organizzata brabtit maħasil ta' flus u traffikar ta' droga. Dan fil wqat li jati wijab muxħati għall-akkuzi miġ kienet ġit miċħuda talba għal ħelsin mill-arrest. Fl-istess ċarġiet ġit miċħuda talba u kol mill-prosekuzzjoni biex iżżit il-proċeduri kriminali kontra Muhammada Ali Ahmed El-Mushrati. Is-sana tal ħelsin mill-arrest fuq depozitu ta' 30.000 euro u garanzija personali ta' 40.000 euro u jrit jinġabar f'daru bejn id-disata fil u s-sebata fil-odu fil-wqat li firma kull-jum fl-assa tal-ħamrun. Intant għan informat format li l-Avukat ġenerali u mistenni appella minn din id-deċizjoni. Waqt li kienet jiġi interrogat mill pulizija l-allegat għattil tarita l-lu Loren Sabina, għalli għeti hosri morsu jishtiq li l kulħat jaħfirlu. Dan ħareċ waqt li kompla l-ġuri brabta mal qtil tal-mara fifrar tal-2022 F’appartament appartament fajn sile mawdex, blek siħeb taħħa jiġi mix li biħ. F-seduta tal-lu mint għalli l-vitma mietet fgata matul il lejl u mux fil-odu kif kien id-dikjara l akkuzat Għabina d-deskriva relazzjoni tijaw ma' l bħala faċli u pjuttost normali. Mistoqsi dwar incident ta' violenza domestika li seħf l 2020 l-akkużat għalli kien kasta darba, minħabba li ħaseb li kienet t-taqlibi l Da' min fil-rapport li kienet għamlet l li stessellul, kienet qalet li din ma kienet l-ewel darba. L-akkużat għalli kienem darba oħra me tal-vitma ta' tu daqqa u u ta' oħra l-ura. Matul l-interrogazzjoni l pulizija għalu l-labina li i kienet tibat bat messagġi l-sħaba u ta' diversi episodi ta' violenza domestika. il pulizija staqsew l dwar Ġiet osservata waqt l-awtopsja, bl-akkużat jajt li u għat marrefa idu fuq rita matul dak il-lejl. Abina stqar li meta prova jivga l rita i kienet nofsa riqda, t u prova t-defendi ruħa. Mistoqsi dwar il-raġuni wara l-allegat qtil, til għabina għan li ju beza t għal Stefan, kara fittizju t li kienet xolqot u t-mur Malta. Meta mistoqsi fl-interrogazzjoni dwar kif wettaq l-omicidju, għabina għan li t-tela fuqa u bida jifgħab ħabsu hil-gbir waqt li kienet nofsa riqda. fil qorti l-akkużati id li mhux se jkun et jixet.